Ġimgħa mir-rapport tal-Maġistrat Aaron Buġejja li bl-ebda mod ma jeżonera lill-Ministru Konrad Mizzi u lit-Chief of Staff Kastilja Keith Schembri mill-allegazzjonijiet serji li hemm kontra tagħhom u li dwarhom għad hemm 3 inkjesti maġisterjali quddiem il-Qrati Maltin, il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' tul din il-ġimgħa jgħatti lill-Ministru tiegħu u lill-Kap tal-Uffiċċju tiegħu f'Kastilja. Irrappurtat dan il-Gazzetta Il Mument. Din l-imġiba politika u nuqqas ta' azzjoni tal-Prim Ministru Muscat tikkuntrasta bil-kbir mal-pożizzjoni li ħal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija illi ħadd deċiżjonijiet dwar ir-responsabilità politika fil-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru Joseph Muscat min-naħa l-oħra tul din il-ġimgħa wara li nħarġet l-inkjesta maġisterjali dwar il-kumpanija Sigrita Igrant m'għamilx dak li kien mistenni li jagħmel b'dawk li ma ġewx eżonerati mill-inkjesta ta' Aaron Buġejja u li jammettew li għandhom dak li Muscat jinsab kuntent li issa ġie stabbilit illi m'għandux. Il-kumpaniji Hernville u Tilgate huma kumpaniji sigriti ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri u li l-eżistenza tagħhom ġiet ikkonfermata fl-inkjesta ta' Aaron Buġejja stess. Bil-imġiba tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat wera tul din l-aħħar ġimgħa li qiegħed jaħrab milli hu wkoll jerfa' responsabilità politika u jieħu l-passi mistennija minnu fil-konfront ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri li minkejja l-kumpaniji sigriti baqgħu jgawdu l-pożizzjonijiet rispettivi tagħhom. Adrian Delija stess din il-ġimgħa f'aktar minn okkażjoni waħda saħaq illi d-deċiżjonijiet tiegħu dwar ir-responsabilità politika fih dan il-Partit Nazzjonalista ħadhom. Il-ballun issa mhux il-Partit Nazzjonalista, l-isfida tal-partit issa mhix tal-Partit Nazzjonalista ma tal-Partit tal-Labor. Il-kustjoni nazzjonali issa mhux kif ħajeġixxi Adrian Delija għax Adrian Delija iddeċieda lesta d-deċiżjoni tiegħi imma sa jagħmel il-Prim Ministru wara li ġustament feraħ illi ġi eżonerat u sa jagħmel b'dawk illi ma ġewx eżonerati u kulħadd jafu huma mmettew illi għandhom dak illi hu kuntent li issa ġie stabbilit li m'għandux. Issa l-ballun jinsab f'saqajn il-Prim Ministru Joseph Muscat biex tintrefa' r-responsabilità minn dawk li l-inkjesta tal-Maġistrat Aaron Buġejja ma eżonerathomx.